Il-Prinċep Harry se jiżżewweġ lill-attriċi Amerikana Meghan Markle. Kien il-Prinċep Charles li fil-bidu ta' ġimgħa ġdida ħabbar li jibnu t-tfajla tiegħu se jsiġillaw imħabbithom biż-żwieġ fir-rebbija. No, we're thrilled, Vicky, so much. For both of them. I hope they'll be very happy indeed, is all I can say. Il-Prinċep Harry huwa l-ħames eredi għat-tron u la jiżżewweġ se jkun qed jgħix flimkien ma' martu f'Nottingham Cottage fil-Palazz Kensington f'Londra. Il-koppja Harry ta' 32 sena u Meghan 3 snin ikbar iltaqgħu l-ewwel darba f'Lulju tas-sena l-oħra u bdew joħorġu flimkien 4 xhur wara. Il-Prinċep Harry qal li kellu l-barka tal-ġenituri ta' dik li fix-xhur li ġejjin se tkun martu u esprima l-kuntentizza tiegħu għal din l-aħbar. Miegħu ingħaqdet il-koppja rjali William u Catherine li jinsabu eċitati għalihom u kuntenti li jistgħu jiġdu l-ferħ li taw lil xulxin fil-vjaġġ ta' kemm ilhom flimkien. Bħal Harry, Meghan ukoll ġiet Malta meta mmudellat għar-rivista Elle fejn kienet qalet kemm għoġbuha l-Gżejjer Maltin u tradizzjonijiet li jġibu magħhom. U issa b'din l-aħbar pubblika tibda l-ispekulazzjoni dwar id-data tat-tieġ għalkemm din mistennija titħabbar fil-ġimgħat li ġejjin.